Mitjum wara li twaqfet uffiċjalment l-Awtorità għall-Artijiet, tnedew il-logo u l-website il-ġdida tal-Awtorità li jkumplimentaw il-bidliet strutturali u legali li saru fih dan l-istess Awtorità għall-Artijiet. Mill-website se jkun possibbli li l-pubbliku japplika għall-iskemi tal-Awtorità kollha online bid-dokumenti b'kollox u għalhekk ma jibqax il-bżonn li n-nies imorru l-Awtorità huma nfushom. Kien hemm qabża ta' kwalità kbira biex illum qed nagħtu servizz ħafna aħjar lill-poplu u lestejna l-pedamenti sodi ta' work ethic aħjar, saħqet is-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-settur Deborah Xkembri, li rrikonoxxiet li ma kienx tranzizzjoni faċli minn dipartiment għal awtorità, speċjalment għaliex il-liġijiet tal-artijiet tal-Gvern kienu sparpaljati f'diversi liġijiet. Iktar minn hekk, il-Kabinett riċentement indirizzat diversi diffikultajiet fil-liġi bħalma huma problemi fil-liġijiet tal-qbiela tal-artijiet, trasferiment ta' artijiet u akkwist tagħhom. Il-Kap Eżekuttiv Karlo Mifsud għamel referenza għall-ikbar sfidi li hemm fih dan l-awtorità, primarjament in-nuqqas ta' sistemi teknoloġiċi. Bit-tnedija tal-website ikun l-ewwel pass ieħor li mistenni jibda sal-aħħar tas-sena u li l-files tal-awtorità kollha ikunu digitalizzati u dan se jseħħ permezz ta' finanzjament Ewropew. Fil-mitjum li ilu mwaqqaf il-Bord tal-Gvernaturi tal-Awtorità tal-Artijiet diġà kienu approvati 50 applikazzjoni, stqarr iċ-Chairman l-imħallef emeritu Lino Farrugia Sacco li wiegħed li iktar ma jgħaddi żmien iktar il-Bord isir familjari mat-teknikalitajiet u jitħaffef il-proċess.